Mużika, dwal, koreografiji, spettaklu minn kull aspett. L-ewwel semifinali tal-Malta Eurovision Song Contest li din is-sena reġgħet tella quddiem udjenza numeruża fl-MFCC ta' Qali. Tim ta' ġurija flimkien mal-voti tal-pubbliku għażlu 8 finalisti li s-sibt se jerġgħu jitilgħu fuq il-palk biċ-ċans li jkunu rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest ta' din is-sena u jirrappreżentaw lil Malta fl-Iżvizzera fi 17 ta' Mejju li ġej. Il-finalisti huma dawn Rakela b'Silenced, Adria Twins bil-kanzunetta Qalb ma' Qalb, Still I Rise ta' Justin Shoreford, Juno ta' Victoria, Kurt Kalleja b'Aziza, Mark Anthony Bartolo bil-kanzunetta Hideaway, Kirsty Spiteri b'Heaven Sent, kif ukoll Festa No Time for Siesta ta' JVF. Waqt li kienet għaddejja l-votazzjoni ġew mistiedna 3 kantanti Maltin illi ħadu sew f'edizzjonijiet passati tal-Malta Eurovision u minkejja li ma kinux rebħu, id-diska tagħhom baqgħet popolari u maħbuba. L-ewwel kantanta Brooke bid-diska Golden illi libset l-istess libsa li kienet kantat biha fl-2016 meta kompetit b'din id-diska. Il-kantant ieħor Lawrence Gray Bright Time u finalment Klinsman b'She Gives Me Wings. Mument speċjali wkoll meta l-kantanti ta' din is-sena kantaw il-kanzunetta Marija l-Maltija tal-mibki Joe Grech illi mmit fl-aħħar ta' sena li għaddiet u li jiġi hu il-Monsinjur Dun Victor Grech. Preżenti wkoll fil-Eurovision ta' Malta, ir-rappreżentant tar Repubblika Ċeka illi se jkun qiegħed jikkompeti kontra Malta f'Mejju li ġej, Adonix, illi ta' verżjoni akustika tal-kanzunetta tiegħu Kiss Kiss Goodbye u mistieden ieħor speċjali mir-Rumanija, Mihaj, illi flimkien ma' kanzunetta ġdida minn tiegħu kanta l-kanzunetta li bija kien irrappreżenta lil pajjiżu u ġie fir-raba' post, Tornero. It-tieni serata tas-semifinali se tittella l-ħamis 6 ta' frar u l-finali s-sibt 8 ta' frar. Bis-serati kollha se jixxandru b'mod dirett fuq TVM. Il-festival se jkun qed jixxandar b'mod simultanju fuq TVM Plus bil-lingwa tas-sinjali Maltija flimkien ma' sottotitli tal-lirika bil-għan li jkun aċċessibbli għal aktar nies u tkompli tintlaħaq it-tema ta' din is-sena Together for Music. Filmati u kurżitajiet minn wara l-kwinti ser ikunu qed jintwerew b'mod kontinwu dirett fuq il-mezzi soċjali ta' TVM.